Il-kap nazzjonalista Bernard Grech iddikjara li l-partit tiegħu mexa fuq l-esperti tal-Knisja meta kienu qed jiġu diskussi l-emendi fil-liġi tal-IVF huwa sostna dan it-tlieta wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet meta ġie mistoqsi dwar dak li qal id-deputat nazzjonalista Alex Borch li d-deputati nazzjonalisti li vvutaw favur din il-liġi kisru l-istatut tal-Partit Nazzjonalista. F'tentattiv biex jirrimedja din is-sitwazzjoni imbarazzanti għal Partit Nazzjonalista, Bernard Grech evidentament skomdu qal li l-pożizzjoni tal-partit ittieħdet abbażi ta' opinjonijiet minn esperti tal-Knisja. Esperti imqabda mill-Knisja huma fil-fatt ipproponew fil-konklużjonijiet tagħhom. Dan huwa konfortat ukoll b'diversi anka opinjonijiet, inkluż anka opinjoni ta' moralista illi rajna ftit tal-ġranet ilu fuq anki gazzetta propju gazzetta lokali tal-Knisja. L-emendi fil-liġi tal-IVF komplew jikxfu l-qasma, il-ġlied u l-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni għamel stqarrijiet mhux imsejsa fuq il-fatti fuq l-testjar fuq il-bajt tal-mara magħruf bħala polar body testing. Sostna li kienu li daħħal dan l-testjar fil-liġi. Daħħalna aħna bl-emendi tagħna fil-liġi il-polar body testing. Dan l-argument qalu anke jekk il-fatti juru li fil-liġi li ressa il-Gvern diġà kien hemm dan il-polar body testing inkluż. Fil-fatt, fil-Parlament, Grech kien wera li ma jafx fiha l-liġi u kien id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li fakru kif dan li qed jgħidu kien diġà fil-liġi proposta. Dan huwa il-protokoll li poġġejna fuq fil-BGD il-ġimgħa li għaddiet illi hu kellu ċans jaqra ġimgħa sħiħa huwa artiklu 1.14 b fejn jgħid testing is to be for polar body PGTM, jew 3-day blastocyst PGTM, or day 5 blastocyst PGTM. Sì, compri il discorso, non compri il discorso.